Fir-reazzjoni tiegħu iċ-Chairman Eżekuttiv ta' Media Link Communications Pier Portelli qal li jemmen u jaċċetta l-konklużjonijiet tal-Maġistrat Aaron Buġejja fl-inkjesta li għamel bħala l-konklużjoni ta' inkjesta li saret bl-akbar serjetà u dettall. Pier Portelli qal li għandu kull fiduċja fil-Maġistrat Buġejja u fl-inkjesta li mexxa bħalma dejjem kellu mill-bidunet tagħha tant li resaq min jeddu biex għadda kull informazzjoni li waslet għandu fil-funzjoni tiegħu ta' direttur editorjali ta' ġurnal indipendenti. Pier Portelli qal li kienet għażla tiegħu li meta ingħataw lilu żewġ dokumenti li allegatament juru ta' min il-kumpanija eGrant għaddihom lill-Maġistrat Buġejja biex jinvestigahom bir-riżorsi illi ingħataw lilu. U fakkar li qatt ma ppubblika dawn id-dokumenti u qatt ma wrihom lil ħadd għajr lill-Maġistrat Aaron Buġejja. Fil-fatt dakinhar li mar jgħaddi dokumenti lill-Maġistrat Buġejja talbu biex ikellmu waħdu ħalli l-istess dokumenti li nataw lil Pier Portelli jgħaddu għand il-Maġistrat biss sabiex jivverifikhom. Pier Portelli tenna li jibqa' dejjem għad-dispożizzjoni tal-awtoritajiet biex jikkopera kif dejjem għamel għat-tiftix tal-verità.